Il-Partit Nazzjonalista huwa kommess illi jaħdem sabiex ikun hemm aktar opportunitajiet għan negozji u aktar investiment illi jissarraf f'xogħol ta' kwalità għal ħaddiema Maltin u Għawċin. Fid-dawl ta' dan gvern ġdid immexxi minn Bernard Grech se jimbotta l quddiem sistema ta' taxxa aktar ġusta sabiex in-negozji Maltin ma jkunux żvantaġġjati. U tant nemnu fin-negozji żgħar, medji, manka negozji kbar li rridu u qegħdin anke nipproponu qegħdin nagħmluha ċara li rridu anke taxxa aktar ġusta għal propju n-negozji tagħna. Ma rridx nara iktar li negozji Maltin ikunu żvantaġġati fejn jitlu negozji anke barranin li jiġu investu Malta fil-waqt li rridu li nibqgħu ninċentivaw negozji barranin biex jiġu, rridu li min jiġi investi direttament f'pajjiżna, però rridu wkoll li jkun hemm level playing field ħalli anke min qed jikkompeti minn Malta in-negozju u l-familji tan-negozji Maltin ikun jistgħu jikkompetu bl-aħjar mod possibbli. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta l-erba' filgħodu għamel żjara fil-Palma Shopping Mall. Mal-wasla tiegħu huwa ntlaqa mill-kap eżekuttiv tal-PG Group Charles Borch u l-kumplament tad-diretturi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kellu wkoll l-okkażjoni li jiltaqa' u jitkellem ma' diversi ħaddiema illi jaħdmu f'dan il-kumpless. Bernard Grech saħaq li l-ħaddiema huma l-mutur ekonomiku ta' pajjiżna u għalhekk gvern ġdid nazzjonalista kommess li jpoġġi lil ħaddiema fiċ-ċentru tal-politika tiegħu. Jinteressana ħafna li l-ħaddiem ikompli jimxi l qudiem, ikompli anke jżid anke fil-kwalità tax-xogħol, anke fil-livell tas-salarju tiegħu u f'tal-kundizzjonijiet tax-xogħol. Però ġejna hawnhekk ukoll biex niltaqgħu ma' min ukoll għandu n-negozji hawnhekk għaliex in-negozji huma bla dubju l-mutur tal-ekonomija tagħna. Waqt din iż-żjara Bernard Grech kellu l-opportunità li jara u jsegwi id-dedikazzjoni ta' dawn il-ħaddiema, b'mod partikolari dawk li jaħdmu fis-supermarkets li huma meqjusa bħala frontliners hekk kif matul il-pandemija baqgħu jagħtu servizz lill-klijenti tagħhom. Diversi impjegati li jaħdmu fl-istabbilimenti kummerċjali spjegaw kemm kienet diffiċli li jagħlqu l-bibien tagħhom minħabba l-miżuri li daħlu fis-seħħ. Iżda issa huma ppreparati li jagħtu l-aqwa servizz hekk kif mill-ġimgħa l-oħra reġgħu lura biħġarhom għax-xogħol. Il-kap eżekuttiv ta' PG Group Charles Borch tkellem dwar kif il-pandemija ħallit impatt fuq in-negozji differenti li huma jamministraw. Naturalment, billi għandna supermarkets, żew supermarkets kbar, il-pandemija effettwatna ħafna, effettwatna b'mod tajjeb kif qed tajt inti għaliex in-nies għadu iżjed id-dar u allura xtraw iżjed affarijiet għad-dar biex jiklu. Naturalment, imma minn punt di vista l-oħra għandna sezzjoni tal-biznis tagħna li huwa retail u dak kien naturalment bħal kwienek l-oħra kien magħluq, allura hemmhekk affettwatna ħażin. Il-Grupp PG iħaddem aktar minn 300 impjegat b'ammont sostanzjali minnhom huma meqjusa bħala frontliners. Charles Borch sostna li matul dan il-perjodu kellhom żieda sostanzjali fil-home deliveries hekk kif ħafna għażlu li jagħmlu xirja tagħhom online. Preżenti mal-kap tal-Partit Nazzjonalista għal din iż-żjara kien hemm il-kandidata l-elezzjoni ġenerali li jmiss Bernice Bonello u Jerome Caruana Cilja.